Minkejja sħana li għamlet il-ħadd filgħodu mijiet ta' tfal irħewla bir-roti minn quddiem il-Knisja ta' San Ġagbu fix-xajra sas-Santwarju tal-Madonna tal-Grazzja ta' Ħażabbar. Dan il-pellegrinaġġ organizzat għat-tfal biss saret ġimgħa qabel li jsir il-pellegrinaġġ annwali tar-roti u l-muturi. Dan hekk kif iż-Żabbarin il-ħadd li ġej jiċċelebraw il-festa tal-Madonna tal-Grazzja. Iżda tfal x'qalulna wara kważi siegħa u nofs jaqtfu bir-rota. Ħadd pjaċir? U jekk is-sena d-dieħla terġa' tagħmilha? Iwa. Inti terġa' ssir is-sena d-dieħla terġa' tagħmel sehem? Ija. Għax tieħu gost. X'tieħu gost. U fil-waqt li tagħmel exercise u ma tkunx qed tagħmlu għal xejn, tkun qed tagħmel biex il-patruna tagħna. Għax inħabb il-Madonna. Biex insolata nieħu pjaċir. Il-pellegrinaġġ għat-tfal intemm b'talba l-Madonna tal-Grazzja u wara il-kappillan ta' Ħażabbar Dun Bastian Karwana birek lit-tfal illi ħadu sehem.